tmiem, tibżawx wajjin, tibżawx wajjin, tibżawx wajjin, jgħidilna Ġesu bil-qawwa illum, tibżawx wajjin, tibżawx wajjin, jien qiegħed hawn fosthom inħobbhom. Kristu hawn jitfalna id-dawl, ħalli dawlilna l-ħajjietna. Kristu jrid jgħidilna mill-ġdid, jien magħkom sa tmiem, tibżawx wajjin, tibżawx wajjin, tibżawx wajjin, jgħidilna Ġesu bil-qawwa illum, tibżawx wajjin, tibżawx wajjin, jien qiegħed hawn fosthom inħobbhom. Jien Sister Teresa nsellem lilek li rġajt magħna għal programm ieħor. Tibżawx huwa jien, il-paċi miegħek. Insejħu fostna Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Ekku eżis semmija llum nixtieq nibda bi storja żgħira li għandha x'taqsam ħafna mal-programm li ser nagħmlu llum. Josef kien qiegħed jimbotta b'kemm kellu saħħa ċangun. Kien kollu wara u wiċċu aħmar peprin. Imma l-ġebla ma rriditx tiċċaqlaq, kienet qiegħla wisq. Għadda missieru minn hemm u gustah li t-tifel jimbotta ċangun daqsiex. Resaq lejh u qallu: Josef, qed tuża s-saħħa tiegħek kollha? Iva papà, kien pront wieġbu t-tifel. M'intix qed tara kif sirt kolni jasra bil-araq? Imma l-papà ċaqlaq rasu u qallu: Le ibni, m'intix qed tuża saħtek kollha. It-tifel baqa' skantat ħares lejh għax tassew ma kienx baqalu aktar saħħa. Le ibni tenna missieru, m'intix qed tuża saħtek kollha. Għaliex ma staqsejtx lili biex ngħinek. Tassew, is-saħħa tal-missier eżis semmija, issir ukoll is-saħħa tat-tifel malli t-tifel isaqsi lill-missieru biex jgħinu. U missieru jieħu pjaċir jgħin lill-uliedu. Ekku, dan Alla il-waħdini li jħobbna immensament huwa bħal dak il-missier, jieħu pjaċir jgħin lilek u lili. Illum eżis semmija, nixtieq nirriflettu daqsxejn fuq ftit versi li qal Ġesu meta kien fostna. Huma versi ta' konsolazzjoni kbira li juruna kemm Alla tagħna u bħal dak il-missier li lena tiegħu hi li jgħin lilna uliedu. Jien se naqra mill-Vanġelu ta' San Mattew kapitlu 11 versi 28 sa 30. Ejjew għandi intom il-kol, isimgħuha sew, li tinsabu mħabbtin u mtaqlin u jiena nserraħkom. Ħudu fuqkom il-madma tiegħi u tgħallmu minni, għaliex jien ta' qalb ħelwa u umli, u intom issibu l-mistrieħa rruħkom, għax il-madma tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi ħafif. Ekku nagħmlu riflessjoni flimkien fuq dan id-diskors li ħareġ minn dan il-waħdini li jħobb immensament lilek u lili. Ħafna drabi wisq drabi jiġrilna l-istess ma' Alla u ġveru bħalma ġralu dan it-tifel tal-istorja. Jaqdef waħdu, mhux qed juża s-saħħa tiegħu kollha, mhux qed juża s-saħħa li għandu min iħobbu missieru. Quddiem ħajjitna bil-problemi kollha tagħha nippruvaw infendu għal rasna, nippruvaw immexxu bis-saħħa tagħna, nirraġunaw b'moħħna biss u għalhekk fil-ħajja tagħna hi nejjew u nsibu ruħna fl-aħħar tal-ġurnata mifluġin, dejjem aktar weħedna, dejjem aktar qalbna maqtuwa b'ħafna mistoqsijiet ibernu ġo moħħna. Kieku jaħasra nitalmu nistaqsu aktar lill-missier tagħna li qiegħed fis-smewwiet ħalli jenna. Iva, kieku l-ħajja tiegħi u tiegħek issir aktar ħafifa u aktar sabiħa. Għaliex ma nkunux aħna biss bis-saħħa żgħira tagħna li nċaqalqu iċ-ċnagar tal-problemi tagħna, imma ikun hemm hu li ċaqla iċ-ċnagar tal-problemi tagħna għalina. Mankux veru nitalmu ndaħlu aktar fil-ħajja tagħna lil dan Ġesu il-waħdini li jħobbna li jgħidilna tibżawx huwa jien,
ejja għandi jiena nserraħkom. Xi ġmiel. Jeħtieġ semmija nemnu li Alla jimpurtah mill-bniedem, mhux biss jimpurtah imma jrid jindaħal fil-ħajja tagħna ħalli jenna. Għandu qalbu kbira dan Alla tagħna. Iva għandu qalbu kbira. Allura min-naħa tagħna x'irridu nagħmlu? Xi ħaġa sempliċi ħafna li nemmnu li jindaħlu f'moħħna li Alla qatt mhu l-bogħod mill-bniedem. Alla ma jridx u ma jistax joqgħod il-bogħod minni u minnek għas-sempliċi raġuni li hu jħobbna u jħobbna ħafna. Malli Alla jisma' l-karba tal-uġieħ tiegħi u tiegħek u jiċċaqlaq, jersaq lejna u jkun lest saħansitra li jħammeċ idu anke bid-demm jekk ikun hemm bżonn ħalli jfejjaqna. U l-waħdini li dejjem jaħseb tajjeb fuqi. Il-ġerħa tiegħi issir il-ġerħa tiegħu. Dan il-waħdini li jħobbna hekk u dan Alla nistgħu nxebħuh ma' fjamma nar li tippenetra fina. Din il-verità eżis semmija. Aħna qegħdin nowmu fl-imħabba. L-arja li bħalissa qegħdin nieħdu in-nifs biha hija imħabba. U jekk tonqosna l-arja immutu. Jekk tonqosna l-imħabba Alla ma jistax ikun li ngħixu ħajja feliċi. La safar isħab id-dinja kollox hu mimli qdusija ta' Alla. Alla tassew il-ħin kollu jingħata. Intu jiena aħna kapolavuri tal-imħabba ta' Alla. Mhux biss ħalaqna għax iħobbna imma tagħna ħafna u ħafna affarijiet. Urini kemm iħobbni meta tani għajnejja, ħalqi, idejja, riġlejja. Mhux jien qed inħaddem lil qalbi pereżempju din il-magna hekk meraviljuża, mhux jien qed inħaddem lil moħħi, mhux jien qed inħaddem il-pulmuni, il-vini, id-dem, l-għadam, is-sistema tan-nervituri marel, kollox u xi ħaġa tal-għaġeb. Kollox ġie mogħti lili b'xejn. Il-problema hija li aħna qed ngħixu f'soċjetà li tgħid li Alla huwa mejjed, li ma jeżistix u li allura aħna Alla u mhux hu. U allura x'jiġri? Jien nista' niddeċiedi jiena fuq ħajti, nista' noqtol, nista' nagħmel fattija. Warrabna lil Alla fil-ġenb u allura xejn ma għandu sens. Kollox sar idejjaqna, is-sħana ddejjaqna, ir-riħ idejjaqna, iż-żwieġ idejjaqna, il-ħsejjes idejquna, is-skiet idejjaqna wkoll. Sirna ngergru wisq, sirna nies li ma aħna kuntenti mkien. Kultant it-tort mhux tagħna tal kollox, is-soċjetà tagħna hija soċjetà kifra. Iġġelna nibnu ħajjitna fuq il-flus, il-produttività, ix-xogħol. Ekk il-bniedem sar magna dejjem sejjer bla nifs ta' xejn, m'għandux ħin lanqas biex japprezza il-ħajja ta' madwaru. Min jirnexxielu jara fi qiegħed lil Alla fiċ-ċentru ta' ħajtu, jirnexxielu jiftaħ orizzonti sbieħ anki għalih. F'dan l-istat ta' ħajja hekk perfetta, int kemm minn ġewwa kif ukoll minn barra tkun isek dejjem festa u minn fommok joħroġ leħen ta' ferħ divin bħall-anja dejjem ġdida, mimlijena u imħabba. Tassew wieħed jista' jgħid li hawnhekk il-persuna li tqiegħed lil Alla fiċ-ċentru ta' ħajjitha tkun imlibsa balla, tkun qed tom f'imħabtu, mhux biss fuq barra kif għedna, imma sal-ġewwieni net tal-ispirtu tagħha. Imma disgrazzjatament f'soċjetà li aktar ma timxi l-qudiem f'dak li suppost u progress, anqas qed tħoss il-ħtieġa ta' Alla fil-ħajja tagħha. Eżis semmija, barra minn Alla kollox u dwejjaq, għaliex il-qalb ma tistax tikkuntenta ruħha mingħajr Alla. Kultant aħna aktar xhieda ta' wieħed mejjed milli ta' wieħed li qam mill-mewt. Ejjew nifirħu eżis semmija, Kristu qam mill-mewt.
ħafna drabi il-luttu u r-rassenjazzjoni ta' ħafna nsara tifga it-tfittxija ta' min jixtieq jiltaqa' mal-ħajja u mal-ferħ. Ekku, hawnhekk tajjeb li nistaqsu il-mistoqsija u ngħidu, imma jiena x'nista' nagħmel? Eżis semmija, u jiena nistaqsik, tista' tibqa' tkaxkar fl-istess triq bit-tama li din il-kummedja ta' ħajja tispiċċa malajr? Nista' jien però naqbad l-istess triq li qabdu ħafna qaddisin qabli li dawn kienu nies bħali u bħalek u nara x'se nagħmel ħalli Alla jsir aktar importanti fil-ħajja tiegħi. Natu każ dan Ġesu, ma nħallix id-dinja, id-batija u l-problemi ifixkluni, imma nersaq lejn Alla, nersaq lejh. Ejja għandi għalilna intom il-kol li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom, xirridu iżjed eżis semmija? Aħna ħafna drabi nitħabtu daqstan tal-flus, nistinkaw daqstan tas-saħħa, nistudjaw tant u nkellmu tant nies ħalli nilħqu l-iskopijiet ta' moħħna. Kieku jaħasra naħlu mqar nofs din l-enerġija u nofs dan il-ħin ħalli nsiru nafu aktar u nħobbu aktar lil minħabna daqstant. Kieku id-bissima tider aktar ta' spiss fuq xuftejna. Jeħtieġ inkunu nafuha din il-frażi, isimgħuha tajjeb. Min iħobb la jgħejja u lanqas jgħejja lil ħaddieħor. U sabiħ tgħix ma' Alla l-ħaj. Dan hu s-sigriet ta' kollox. Alla għandu jkun l-ossiġnu ta' ħajtek u ħajti. Iva, ejjew nitolbu biex ikollna dan l-ossiġnu li hu Alla imħabba tagħna, il-waħdini li jħobbna, li jistedinna immorru għandu meta nkunu mtaqlin u mħabtin u persważi li sa nsibu s-serħan. Ejjew insibu ħin u ninnamraw ma' dan Alla tagħna. Kemmu tajjeb dan Alla tagħna, kemmu ħelu dan Alla? Hekk kemm nixtieqkom li tippruvawh, ippruvawh. Alla mhux suġġett akademiku, kurzità mentali. Alla huwa xi ħadd ħaj li jaf iħobb u għax jaf iħobb jaf jingħata. Alla hu ta' bħal nixxija li minna kull wieħed jieħu skont kemm jiflaħ. Is-sigriet ta' kollox hi din l-imħabba ta' Alla li mill-eternità ekku dan Alla xtaq predestina u ħoloq lilna l-bnedmin ħalli dan ikun jista' jieħu sehem mill-ħajja ta' Alla nnifsu. Is-sigriet ta' kollox tafu x'inhu? Hi din l-imħabba tal-bniedem li quddiem dan il-misteru jiskot u jixxennaq. Eżis semmija, ejjew nagħmlu esperjenza personali ta' Alla. Kemm inkunu ħinja jekk inħobbu lil dan Alla il-ġawra tagħna. Għax ikonna lil dan Alla bħala priġunier ta' mħabba, lest għal kull ma trid int. Alla għandu din il-kwalità, dan l-istil, din il-psikoloġija. Allura eżis semmija, u importanti li jien u int insiru nafuha la darba ħajjitna għandha sens biss jekk narfu nidħlu fid-dinja tiegħu. Isimgħu sew dan li ġej. Dawk li joħduh bil-kelma tajba u bl-imħabba, qed ngħidu għal Alla, iġaluh speċi ta' jagħmel kull ma jixtiequ. Iżda jekk jimxu miegħu mod ieħor, la jistgħu jkellmuh u lanqas jagħmlu xejn miegħu. Trid tidħol f'ċerta ħbiberija, f'ċerta intimità ma' dan Alla tagħna. Verament tersaq lejh, qed jistiednek. Ejja għandi meta tinsab imħabbat, imħabta, imtaqqal, imtaqla. Mhux tmur iddur l-hemm u l-hawn għand dak u għand l-ieħor biex forsi jsolvulek il-problemi. Ersaq lejh, għallek ejja għandi
intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena inserraħkom. U għandu l-kapaċità li jserħek. Mhux se jaqaflek is-salib se jserħek, se jgħinek. X'differenza? Ippruvaw, għamlu prova tagħha. Xi ġmiel, hija ġawra prezzjuża din il-ħaġa. Ejjew għandi. Tibżawx huwa jien. Inkunu ħin ja Iva jekk niggranfaw ma' dan Alla mimli mħabba għalik u għalija. U biex inkunu mitħla tal-Alla mhux il-każ ta' ħafna ċerimonji u ħafna penitenzi, imma huwa l-każ Iva ta' ħafna imħabba u rispett. Eżis semmija, Alla u qrib tagħna ħafna. Tant li qiegħed fik u fija. Jew biex ngħid aħjar, int ma tistax toqgħod mingħajru. Ekku issa huwa l-waqt li nisimgħu silta verament sabiħa u ta' kuraġġ. Footsteps walking with me. Footsteps I cannot see, but every move I make and every step I take, I know they are there with me. Nisimawa, footsteps walking with me. Footsteps walking with me. Footsteps I cannot see, but every move I make and every step I take, I know they're there with me. They walk with me all the way, beside me day by day, through good and bad, through happy and sad. Those footsteps won't go away. I'll never walk in life alone. There'll always be someone there. I know He won't let me down. He's with me everywhere. The special things in life I've done have been through Him and His love. I've been blessed in so many ways, thanks to the Lord above. Footsteps walking with me. Footsteps I cannot see, but every move I make and every step I take, I know they're there with me. They walk with me all the way, beside me day by day, through good and bad, through happy and sad. Those footsteps won't go away. I think that my life's been planned by the one who's guiding me. When I'm led by the hand of someone I can't see, I'm not always sure where to go. That's when I follow His lead. I know that the pathway that He shows will help me to succeed. Footsteps walking with me. Footsteps I cannot see, but every move I make and every step I take, I know they're there with me. They walk with me all the way, beside me day by day, through good and bad, through happy and sad. Those footsteps won't go away. Through good and bad, through happy and sad, by my side they will stay. Eżis semmija, ħafna qaddisin tant kienu f'sintonija ma' Alla li kienu jsejħulu il-missier etern biex joħorġu l-idea ta' familjarità u intimità u fl-istess ħin l-idea
ta' xi ħadd ieħor li huwa akbar missier immens, minjiera fonda li tħaffer kemm tħaffer fija qatt ma tasal sal-qiegħ. Ekku, inkomplu nagħmlu ftit ħsibijiet fuq dan Alla il-waħdini li jħobbna immensament, li jtennilek tibżax huwa jien. Jien kapaċi nieħu ħsiebek. Ejja għandi meta mtaqla u mħasba u jien natik il-mistrieħ. Xi ġmil ta' kliem mhux veru. Ekku, aħna ninġibdu lejn Alla bħalma kull ħaġa tinġibet lejn iċ-ċentru tagħha. Għax Alla hu iċ-ċentru tiegħi u tiegħek. Mingħajr ma jaf il-bniedem, kull bniedem qed ifittex lil Alla. Iħossu miġbut lejn dak kollu li hu sabiħ, lejn dak kollu li hu tajjeb, lejn dak kollu li hu ġmiel. Hija tfittxija ta' Alla anki fil-lejl tal-uġieħ, anke fid-dlam tal-ħajja bla sens, li xi minn daqqiet taffiġna bit-toqol tagħha. Imma daqskemm hu veru li l-bniedem jaf jew ma jafx qed ifittex lil Alla għax wara kollox dan hu l-waħdieni li jista' jagħtih sens. Daqstant ieħor hu veru li Alla hu miġnun fuqek u fuqi. Alla jħobb jagħti, anzi aħjar iħobb jingħata. Eżis semmija, tafu x'kienet ittenni Santa Teresa ta' Ġesu? Tgħid, Alla jħobb aktar u jħobb aħjar. Qatt ma jgħajja jagħti, għalhekk ifittex aktar. Għalhekk dejjem hu dan Alla mimli-mħabba li jagħmel l-ewwel pass u t-tieni u t-tielet pass lejna. Eżis semmija, tafu li jien għandna preistorja ta' mħabba li tbelħek? Ħafna drabi aħna forsi nibdew l-istorja tagħna mill-ġurnata ta' twelid tagħna. L-aktar 9 xhur qabel. Imma din hi parti biss mill-istorja tagħna, parti żgħira ħafna. Għaliex aħna konna fil-moħħ u fil-qalb ta' dan Alla mħabba sa mill-eternità. Tassew mill-eternità dan Alla xtaqna, ħabna u għażilna. Iva, aħna għandna eluf ta' benefiċċji sa minn qabel ma twelidna. Xejn ma jiġri kif naħsbu aħna. Aħna ngħidu għaliex id-destin ritek, jew għax kombinazzjoni kellu jiġri hekk, jew għaliex jintwelid taħt stilla ħażina, jew boroskopju favorevoli. Kemm ħmerit jemmen il-bniedem hux meta jitlef il-kuntat ma' Alla. Iva, jien u int ġejna maħluqa biex niklu fuq il-mejda ma' dan Alla. U propju għax Alla hu mħabba u jagħmel minn kollox ħalli jingħaqad magħna. Iva, Alla jespandi ruħu biex ingħidlek u jħaddan lilek u lili fih. Ekku, dan hu fundamentali li nżommu f'moħħna. Jien u int jeħtieġ niskopru din l-imħabba, niskopru din il-ġawra prezzjuża. Jekk il-bniedem jagħmel hekk allura ma jsibix bitqila ħalli bil-ferħ ibih kull ma għandu ħalli jikseb din il-ġawra. Jekk ma nifhmux dan eżis semmija, kollox isir moraliżmu u sforz bla sens. Jien lesta li nħalli kollox warajja unikament għaliex sibt teżor u nifraħ għaliex fl-aħħar sibt xi ħadd li jħobbni hekk kif jiena. X'messaġġ ta' tama u bla ma jippretendi xejn minn għandi. Ekku eżis semmija huwa xi ħadd li mhux biss les li jagħti ħajtu għalija, imma ġa ta' ħajtu għalija meta jiena lanqas biss kont nafu u lanqas biss kien jimpurtani minnu ħafna drabi. Iva, min jiskopri din l-imħabba u verament salf u ta' min ifaħru. X'ma tiġġenninx fuqu dan Alla. Aktar u aktar
meta taraf li dak li ċaqlaq lill-Alla favurna mhuwiex xi tajjeb li aħna għandna ġo fina, imma bil-maqlub l-imħabba tiegħu li toħloq it-tajjeb fina fil-waqt li n-nies jinġibdu lejna għax jaraw xi ħaġa sabiħa fina, u għalhekk l-imħabba umana hija dejjem imċabsa bl-egoiżmu. Alla nġibet lejna meta konna ħżiena u kattivi. Ara daqsxejn. Ekku eżis semmija, qabel nagħlaq flimkien infaħru u nduru lejn dan Alla u fiskiet ngħidulu grazzi, grazzi, kollox tajtni gratis, kollox b'xejn. Grazzi tal-li jiena tajt għalija u minti tippretendi xejn lura. Iva, ma rridx ħlas tal-imħabba tiegħi qed jgħidilna l-mudej. Nippruvaw eżis semmija impattu bl-imħabba għal dak kollu li huwa qed jagħtina. Hekk jiena nixtieq nirringrazzja u nsellem lilek li segwejt dan il-programm. Il-paċi miegħek. Dan il-kliem tibżaw xwajin, tibżaw xwajin, tibżaw xwajin, jgħidilna Ġesu bil-qawwa illum. Tibżaw xwajin, jien qiegħed hawn fosthom inħobbkom. Kristu hawn jitfalna id-dawl, ħalli dawlilna l-ħajjietna. Kristu jrid jgħidilna mill-ġdid, jien magħkom sa tmiem. Tibżaw xwajin, jgħidilna Ġesu bil-qawwa illum. Tibżaw xwajin, jien qiegħed hawn